Qed jiġri huwa ikollna ħafna startups tajbin lokali li jażlu li jibbażaw in-negozju tagħhom barra mill-pajjiż biex jieħdu vantaġġ minn rati ta' tassazzjoni aħjar. Ġifieri dan ikun kollu telf għall-pajjiż għax minflok jinvestu hawnhekk u jibru hawnhekk jibbażaw l-operat tagħhom barra mill-pajjiż u allura jkollna anke element ta' brain drain fl-intrapriża. Dan sostnietu l-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb waqt li kienet intervistata fil-programm NetLife rigward il-proposti tat-taxxa li qed iressaq il-quddiem il-Partit Nazzjonalista. Xwireb spjegat li llum il-ġurnata għandek negozji Maltin li qed joperaw spalla ma' spalla fis-suq lokali ma' negozji barranin u r-rata ta' taxxa hija differenti ħafna. U allura n-negozjanti Maltin qed iħossu li m'hemmx level playing field, xi ħaġa li qed jitkellem b'saħħa fuqha anke l-Partit Nazzjonalista. Aktar kmieni dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa kommess li jaħdem sabiex ikun hemm aktar opportunitajiet għan negozji u aktar investiment li jistarraf f'xogħol ta' kwalità għal ħaddiema Maltin u Awċin. Fid-dawl ta' dan kollu gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech irid li jkun hemm sistema ta' taxxa aktar ġusta sabiex in-negozji Maltin ma jkunux żvantaġġjati. Dwar dan il-Kamra tal-Kummerċ ukoll irrakkomandat li jiġi rivedut il-qafas legali tat-taxxa applikabbli għall-kumpaniji sabiex in-negozji lokali jkunu mejjuna biex ikunu aktar kompetittivi fl-ambjent globalizzat li joperaw fih.